bil-pass kajman, fl-istess modijiet li għadda minnhom il-Papa Franġisku fit-3 ta' April ta' 3 snin ilu. Patri Dionisio Mintoff joss kull mument li kellu mal-Papa li bażla tiegħu stess rid iżur il-Laboratorju tal-Paċi li llum qed jilqa' mal-54 immigrant. Qal li meta sema bil-mewt tal-Papa b'telefonata li kellu minn neputi tiegħu stess beda jħossu ħażin. Ma flaxxi, ġurnata qabel kien għadu kemm birek id-dinja kollha da. Ħassejtu u sajt nifhem x'qed jagħmel. Patri Dionisio qal il-TVM News li kien ser jaf biż-żjara tal-Papa f'Malta ferm qabel ma kien imħabbar għax kien il-Papa stess li ċempillu direttament u qallu li rid jiġi jżur il-Laboratorju tal-Paċi. Qalb il-Papa Franġisku dejjem ħabtet għall-immigranti għax hu stess kien immigrant meta ommu u missieru ħarbu mill-Italja għall-Arġentina biex jaħarbu il-faxxiżmu. Sostna li l-Papa kien jifhem lu ġieħu dbatija għax hu stess għex id-dbatija. Qal jekk trid tgħin il-daw in-nies, jekk trid tgħin il-daw in-nies trid tkun ta' fuqhom. Biex tkun ta' fuqhom qal trid tgħix magħhom, trid tgħix magħhom. U tibda tkun taf il-problemi tagħhom. Ftit jiem wara li telaq minn Malta, il-Papa tant kien impressjonat bil-Laboratorju tal-Paċi li baqa' jsemmih anki fl-ewwel udjenza ġenerali tiegħu fil-Vatikan. Ħossni grat leħ ħafna għaż-żjara li għamel. Sara waħda mill-ewwel żjarat li għamel wara traġedja tal-Mart, tal-Covid u dejjem bħalu l-gazzajt Alla. Patri Dionisio qal li l-ħin li qatta mal-Papa f'Ħalfar jibqa' mnaqqax f'qalbu għal dejjem. X'ħallilek f'qalbek il-Papa Franġisku? Ħafna paċi. Ħafna paċi.